Kompli il-kompilazzjoni ta' evidenza kontra Adrian Agius u Robert Agius kif ukoll Jamie Vella u George De Giorgio. Robert Agius u Jamie Vella identifikati bħala l-persuni li kienu fornew il-bomba li qatlet lil-Caruana Galizia. Kienu huma wkoll li jurew lill-qatila kif din taħdem. Waqt li komplew il-proċeduri fil-qorti, is-Superintendent Keith Arnaud provda set ta' recordings bid-dikjarazzjonijiet li għamel is-suspettat Jamie Vella meta tkellem fis-6 ta' Deċembru tal-2017 u f'Jannar tal-2018 rigward il-qtil ta' Caruana Galizia. Keith Arnaud preżenta wkoll diversi recordings ta' Adrian Agius li jittieħdu xi ftit xhur wara l-qtil ta' Daphne. Madankollu għadin is-seduta tal-qorti għajnejn kollha kienu fuq xhud partikolari, raġel li ma jistax jiġi identifikat pubblikament b'ordni mill-qorti iżda huwa relatat ma' Vince Muscat. Ix-xhud stqar mal-qorti li l-persuna bl-isem ta' Jamie għallu biex jgħid lil koħħu li l-mara tiegħu se tibda tirċievi l-ammont ta' €1500 fix-xahar, iżda x-xhud iddikjara li jirrifjutaw dawn il-flus. Aktar tard l-avukat George Camilleri qal li l-għan prinċipali kien li jingħataw €750 lil kull membru tal-familja Muscat blan li ma jitkellmux mal-pulizija fuq Jamie. Ix-xhud provdut mid-difiża saħħaħ id-dikjarazzjonijiet ta' Camilleri billi qal li ġew offruti l-flus waqt il-ħarifa qabel il-COVID-19 u 3 xhur wara x-xhud qal li mar jirrapporta dan l-inċident lill-pulizija wara li avviċinaw lix-xhud f'bar għal 3 darbiet. Meta x-xhud ġie mistoqsi jekk ma jistax jiżvela jew għall-inqas jikkonferma minnu il-Jamie li qegħdin jirreferu għalih waqt is-seduta tal-qorti, ix-xhud iddikjara li ma setax jarfu anke wara li l-Maġistrat Neville Camilleri ressaq diversi individwi biex ix-xhud ikun jista' jidentifikhom.